ċar daqs il-kristall. Kienet mossa orkestrata mill-Partit Laburista bil-barka ta' Roberta Bela, mossa li fissret li marru kontra rieda tal-Arawrin. Dak li rajna l-erba fil-għaxija fil-binja tal-Kunsill Lokali tal-Gargur kienet biss mossa biex il-Labor jaħtaf taħt idejh it-tmexxija tal-lokalità. Minkejja li r-residenti taw il-fiduċja tagħhom lil Helen Gawci fisem il-Partit Nazzjonista sabiex tmexxija l-5 snin, fejn Helen Gawci ġiet eletta bħala sindku b'maġġoranza assoluta. Iżda f'manuvra wara l-oħra, il-Labor baqa' jagħmel il-bsatem fir-roti sabiex fl-aħħar mill-aħħar ħaf idejh il-Kunsill Lokali. F'intervista waqt il-programm Net Live, Helen Gawci fissret kif ma trid xejn għajr li tpoġġi ħtiġijiet u dak li jixtiequ l-Arawrin l-ewwel u qabel kollox. Tant li insistiet li l-Gvern għandu jmura l-elezzjoni biex ir-residenti juru tassew x'jixtiequ. Jiena lesta li mmur għall-elezzjoni għax jiena fiduċjuża li nġibu użat voti il-Partit Nazzjonista jekk għadha filgħodu mmorru għall-elezzjoni. Il-manuvri mill-Kunsillieri Laburisti ilhom għaddejjin żmien twil fejn anke jażlu li jvutaw kontra l-impjieg ta' ħaddiem bla ebda raġuni b'riżultat li l-bibien tal-Kunsill Lokali mhux l-ewwel darba li jibqgħu magħluqin. Mossa li saret sempliċement biex issir sara. In-nies irrabjati għax jafu li din hija kollha ħadma ta' Roberta Bela u l-Partit Laburista. Il-weda ta' Helen Gawci hi li se tibqa' isservi lil poplu kollu tal-Gargur. Li jiena nibqa' hemm għalihom għax huma tawni fiduċja kbira. U jiena dak li ħanibqa' nagħmel, nibqa' nkun hemm għan-nies kif dejjem kont. Biex neħħiet Helen Gawci minn sindku, il-Labor preżenta mozzjoni b'numru ta' allegazzjonijiet. Liema allegazzjonijiet fil-konfront tagħha qatt ma ġew sostanzjati. Fil-fatt Marija Meli, li ħatfet is-sindakat, ikkonfermat ma' Net News li għalissa m'hemm ebda evidenza ppreżentata biex tissostanzja dak li qed jallegaw.